Fl-okkażjoni tal-Ftuħ Mill-Ġdid Tal-Ajruport għal titjiriet kummerċjali, il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu nedew avveniment spettakolari bl-isem ta' VisitMalta Now. Dal-avveniment se jsir fl-ewwel ta' Lulju fit-8 ta' filgħaxija u se jinvolvi l-parteċipazzjoni ta' 31 kamra tan-nar f'21 lokalità minn madwar Malta u Għawdex li se jaħdmu flimkien biex idawlu s-sema f'lejla waħda u jippreżentaw spettaklu pirotekniku li se jaqqad flimkien it-tradizzjonijiet Maltin, il-wirt, il-kultura u r-rebħa li għamel pajjiżna kontra il-COVID-19. Għal dan l-avveniment il-Gżejjer Maltin se jinqasmu f'sitt żoni differenti fejn kull żona se turi t-talent tal-kmamar tan-nar lokali. Barra minn hekk il-każini kollha marbuta mal-festi f'Malta u Għawdex se jkunu qed jarmaw dwar mal-każini fuq il-bjut tagħhom sabiex jiġi joffru spettaklu mill-isbaħ ta' kuluri għal din l-okkażjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu saħaq li l-fatt li se nkunu qed niftħu l-ajruport għal titjiriet kummerċjali jimmerita ċelebrazzjoni billi se nilqgħu l-ewwel viżitaturi minn barra li jażlu lil Malta għall-ewwel safra tagħhom wara l-pandemija. Fl-ewwel ta' Lulju ħankunu qegħdin niċċelebraw il-ftuħ mill-ġdid tat-settur turistiku tagħna fejn fl-ajruport ħankunu qed nirċievu l-ewwel ajruplani darba mimlijin bit-turisti. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli qalet li hija tinsab gburija li Malta tinsab f'sitwazzjoni fejn se tkun tista' tilqa' mill-ġdid it-turisti. Se jkun qiegħed jiġi ċċelebrat dan il-punt importanti li se niftħu l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fl-ewwel ta' Lulju bi spettaklu tan-nar li għalih se jkunu qegħdin jipparteċipaw fih prattikament il-kmamar kważi kollha tan-nar li huma liċenzjati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.